Matul l-aħħar xhur grupp ta' ċittadini minn kull rokna tal-Unjoni Ewropea ħadmu fuq 24 rakkomandazzjoni biex isaħħu l-futur tal-ġenerazzjonijiet Ewropej. Dawn se jitfasslu f'strateġija wiesa li mistennija tintbagħat l-approvazzjoni tal-Parlament Ewropew fil-bidu tal-2026. Il-konsultazzjonijiet laħqu l-qofol tagħhom fit-tmiem il-ġimgħa li għadda. Dan kien proċess kollaborattiv ħafna. Bdejna b'numru ta' konsultazzjonijiet ma' think tanks, ma' universitajiet, ma' qdiet internazzjonali bħal United Nations u l-OECD, minn fejn ġbarna ħafna informazzjoni biex inkunu nistgħu nagħmlu strateġija li anke tkun informata bodot li diġà qed jintużaw biex jippromovu dan il-kunċett. Fil-qalba tal-kunċett tal-ekwità interġenerazzjonali hemm il-ħsieb li d-deċiżjonijiet tal-lum ma jitfgħux piż fuq il-ġenerazzjonijiet ta' għada. Qed nittrattaw temi li qed iqumu minn dawn id-diskussjonijiet bħal housing affordabli, bħal tibdil fil-klima, bħal piżijiet fuq fondi pubbliċi, bħal kompetittività. Fost ir-rakkomandazzjonijiet tal-pubbliku hemm aktar appoġġ għal bidja sostenibbli, pjan ta' kontinġenza tqasim tal-ikel u x-xorb f'każ ta' diżastri naturali, tisħiħ fl-edukazzjoni u tnaqqis fl-età tal-vot. U sena mill-ħatra ta' Mikallef bħala l-ewwel kummissarju portafol dedikat għall-ekwità interġenerazzjonali, TVM News taqsih dwar ħidmietu f'din l-ewwel sena ta' ħidma. Din hija l-ewwel darba li hemm kummissarju b'dan l-irwol speċifiku dwar l-ekwità bejn il-ġenerazzjonijiet. Għalija kien ta' onur li l-President avdat li il-task li nressaq il-qudiem din l-istrateġija. Temli bekk anke b'kollaborazzjoni mal-kolleġġ tal-kummissarji il-prinċipji ta' ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet jiddaħlu fil-politiki ewlenin tal-Unjoni.